tijek fil-bot leħni twassal rajt l-istorja tijaj miegħek nxerdu kull messaġġ flimkien mal-mużika ħenjin f'atmosfera tal-moment nintilfu f'dinja ma' xulxin b'saħħtek tidwi u timraħ ġewwa qalbi ma' kull nota li toħroġ minn qalbi. Il-mikrofonu u jien f'armonija bla waqfien sinfonija ta' passjoni nolqu l-isbaħ illużjoni. Il-mikrofonu u jien u int mitlufin mad-daq tal-istrumenti imsaħra l-melodija inqanqlu s-sentimenti ma' kull ħossu emozzjoni ma' kull tema ta' tifkira ma' kull tokka melodjuża ma' kull anja ta' tifsira b'saħħtek tidwi u timraħ ġewwa qalbi ma' kull nota li toħroġ minn qalbi. Il-mikrofonu u jien f'armonija bla waqfien sinfonija ta' passjoni nolqu l-isbaħ illużjoni. Il-naħbib għal-tul ta' żmien jien u int tnejn flimkien sinfonija ta' passjoni nolqu l-isbaħ illużjoni. Il-mikrofonu u Proset, il-mikrofonu